Il-logħob tal-lottujew ta' Super 5 aktar ma tikber is-somma li tista' tintrebaħ aktar tikber il-ħolma ta' dawk li jilagħbu. Tkellimna mawħut minn dawk li ttantaw xortihom fil-logħba ta' Super 5 bit-tama li jirbħut minn 180,000 euro. Staqsejnihom kieku jirbħu x'jagħmlu b'somma bħal din. Definitely safra tajba. Forsi anke investi iktar fl-isport, karità, importanti, familja, sebdew. Insir fruna xi dar kbira. Kilo wa darb li ħanilab ħanejdlek qatt ma laf tħajti. Issir fiha safra. Min naf nagħmel, għandi fejn nagħmel hawn kieku. Nagħmel imma kieku. Insir fiha safra naħseb. Ndu dawra sewwa maħna. Nara kena bżonnej nul xaħat bħalda tadda ta' provvidenza u qasmu mitfall. Iddur id-dinja u. Bessi bak tixtri biljet? Iq, dizgur, nixtru u xujiħet. Meta tkun olja, nittanta u naqa xortina. Għalkemm ma jistax jilab din il-logħba xadu taħt tleta, dan it-tifel xorta joħlom xi jista' jagħmel bil-flus li kieku jirbaħ. Insibha u mudej normali, u dej dovi. Uħut minn dawk li tkellmu ma' One News semmew ukoll li żieda mħabbra fil-prezz tal-biljett ta' Super 5 li min issa l-quddiem se jkun jiswa 2 euro u mhux aktar euro u 50 ċenteżmu.